Illum jaħbat il-mizzena mitweli ta' George Borcholiver u għatwilet fil-5 ta' Lulju 1911 u mit fil-29 ottubru 1980 fl-età ta' 69 sena. Fl-1964 George Borcholiver kiseb l-indipendenza ta' Malta. Borcholiver sar Prim Ministru wara Nerik Mizzi li kien li okkupa l-kariga għal 3 xhur biss. F'Diċembru tal-1950 Borcholiver inħatar Prim Ministru Ministru tal-Ġustizzja fl-età ta' 39 sena. George Borcholiver għadda ħafna mistin sebgħin fl-oppożizzjoni wara li l-elezzjonijiet tal-1971 u l-1976 taw rebħiet lill-Perit Mintoff u l-Partit Laburista. Borcholiver għalkemm baqa' jmexx il-Partit Nazzjonalista sal-elezzjoni tal-1976 huwa kellu jiffaċċja pressjoni qawwija biex ma jitneħħiex minn kap tal-partit. Dawwara li f'Jannar 1974 18-il deputat nazzjonalista iltaqgħu firmaw dokument biex Borcholiver jirriżenja. Fost dawk li firmaw dan id-dokument kien hemm Edi Fenek Adami, Guido De Marco, Censu Tabone, Ugo Mifsud Bonici, George Bonello Dipwi u Josie Muscat. Għalkemm 21 minn 27 deputat kienu firmaw biex Borcholiver jitkeċċa u għażammibes u kien anke lest li jwassal għal qasma fil-Partit Nazzjonalista. Huwa spiċċa minn kap wara l-elezzjoni tal-1976. Dwar Borcholiver, il-Perit Mintoff darba waħda kien qal hekk. Jienu Borcholiver konna rivali sa minn meta konna studenti, bqajna fil-politika sal-aħħar, iżda fuq livell personali dejjem ingwa l-għajnija.